L-att ta' inċidenti ta' traffiku rrappurtati tul l-ewwel kwart tal-2025 laħaq 3468 li jfisser tnaqqis ta' 9% fuq l-istess perjodu tal-2024. Skont l-NSO l-akbar numru ta' inċidenti kienu rreġistrati fid-distrett ta' Tramuntana tal-Port fejn kien hemm 34% tal-inċidenti kollha. Dawk li weġġew naqsu b'11.9% u kienu madwar 300 persuna. Il-persuni midruba gravi kienu 78 u kienu jinkludu 42 sewwieq, 13 il-passiġġier u 23 persuna miexja jew bir-rota. Iċ-ċifri juru n-numru ta' mwiet fl-inċidenti ta' traffiku żdied b'3 fuq l-istess perjodu tal-2024. Il-vittmi li mietu fit-toroq Maltin bejn Jannar u Marzu kienu 3 irġiel u mara. Il-fatalitajiet kienu 3 sewwieqa u persuna oħra li kienet miexja fit-triq. Skont l-istatistika tal-NSO, il-maġġoranza tal-inċidenti ta' traffiku seħħew bejn 9 filgħodu u nofsinhar.